Jiena George Buzutti, Segretarju Ġenerali tal-Fondazzjoni Midla Mad-Dawl. Midla Mad-Dawl bħala għaqda bdiet fil-ħabs ta' Kordin, meta grupp ta' priġunieri fosthom xi barranin ukoll kienu talbu l-permess li jibdew jiltaqgħu bl-iskop li jtejbu kemm is-sitwazzjoni tagħhom fil-ħabs kif ukoll tal-familji tagħhom. L-għaqda komplit barra l-ħabs u wara ftit saret parti integrali minn Dar it-Tama. Illum hija fondazzjoni awtonoma. Ix-xogħol ta' Midla Mad-Dawl huwa direttament mal-priġunieri, mal-ex-priġunieri, mal-familji tagħhom u għal xi żmien anki mal-vittmi tal-kriminalità. Mal-vittmi tal-kriminalità aħna konna waqqafna il-Victim Support Malta, però llum din m'għadix tagħmel parti minn Midla Mad-Dawl imma hija fondazzjoni għaliha u mixja għaliha. Mal-priġunieri aħna niltaqgħu kull ġimgħa billi nżuru l-ħabs, nidħlu fl-ambjent tagħhom fejn jgħixu huma fid-divisions fiċ-ċelel u hemmhekk naqsmu magħhom dak kollu li jkollhom f'qalbhom u f'moħħhom. Ma' ex-priġunieri x-xogħol tagħna huwa li nippruvaw ntuhom support fil-problemi kbar li jsibu darba joħorġu mill-ħabs. L-istess il-familji għandna sezzjoni fil-fondazzjoni li taħdem mal-familji. Niftakru li l-familji ikunu qed jagħmlu sentenza ta' ħabs mingħajr fil-fatt ma jkunu għamlu xejn. Il-batija hija kbira, l-għajnuna li hemm bżonn hija kbira u aħna nippruvaw nagħmlu li nistgħu. Matul iż-żmien bħala għaqda Midla Mad-Dawl organizzajna diversi kampanji fosthom waħda tal-bidunet kienet kampanja favur ħabs b'umanità fej dejna nagħtu pubbliċità dak li nixtiequ dak li xogħol naraw u naħseb li kienet għamlet suċċess għax minn hemmhekk kienu nbidlu xi affarijiet, speċjalment ċertu mentalità. Aktar tard u aktar viċin lejna konna minna kampanja favur l-introduzzjoni tal-parol f'Malta. Dina ma tantx kienet tissemma qabel dejna nsemmu aħna, għamilna diversi laqat ma' ħafna nies laqat pubbliċi, laqat privati, sakemm l-idea qabdet, il-gvern ħa l-inkarigu li ħareġ il-white paper, aħna gburin u ferħanin ħafna li kien hemm fil-white paper u aktar u iktar fl-aħħar proposti li tresku lill-Ministeru ġejjin mill-proposti li konna għamilna aħna. Is-sitwazzjoni tal-ħabs illum. Illum f'Malta qiegħed jiġi l-istess bħalma jiġi f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja fejn in-numru ta' ħabsin dejjem jikber. Mhuwiex xi sigriet li ngħidu li bħalissa l-ħabs hemm iktar minn 550 persuna, irġiel u nisa. X'inhu jiġri? Għaliex qed jiżdied dan in-numru meta pereżempju ftit ilu l-Ministru fi stqarrija pubblika qal li l-kriminalità f'Malta qiegħda tonqos. Jekk ittonqos il-kriminalità kif qegħdin nitfgħu iktar nies il-ħabs. Is-sentenzi qed jitwalu allura n-nies idunu iktar il-ħabs, qed tkun iktar diffiċli li ċertu nies jieħdu il-bejl, il-libertà, jista' jkun ukoll. Għana nħossu li fil-ħabs hemm numru ta' nies li ma kienx imisshom qegħdin hemm. Hemm il-problema ta' dewmien biex kawża timxi fil-qorti u tinqata'. Bekk ħafna nies jispiċċaw idumu l-ħabs għal xhur u xhur twal. Kellna każ dal-aħħar ta' wieħed Ingliż li wara iktar minn 3 snin ħabs spiċċa illiberat u ta' dak it-3 snin issa jara x'jagħmelu. Għandna nħossu li meta bniedem jidher qudiem il-qorti għandna tinstema' spiss din li ngħidu ingħata l-libertà provviżorja. Għandna nħossu li l-libertà m'għandix tkun provviżorja, il-libertà hija assoluta. Huwa l-arrest li għandu jkun provviżorju, però f'ħafna drabi li jiġri huwa li bniedem jew ma jingħatax bejl, jew il-bejl li jingħata ikun wisq għalih, allura jispiċċa l-ħabs sakemm is-sentenza tiegħu sakemm il-każ tiegħu jistema' quddiem il-qorti, li ħafna drabi dana l-proċess jieħu x-xhur. Għandna nħossu li dana mhuwiex fair, ħafna se ikunu detained fil-ħabs għal xejn, qed ipoġġi ħafna pressure fuq is-sistema tal-ħabs, fuq il-ħaddiema tal-ħabs wara kollox daw isom qegħdin il-ħabs magħhom, irridu jagħmlu sigħat dwar il-ħabs, jkun ħafna pressure fuqhom,
Nħossu li hemm bżonn ta' ftit rethinking tas-sistema bej il-pulizija, bej l-rati u bej l-istess faċilità korrettiva biex tal-problemi għalmenu jittaffew. U nies il-ħabs aħna għandna narawhom li jibdew jonqsu u mhux jibqgħu jiżdiedu.